Fifi, oh, hai, Fifi. Hai, oh, Fifi. Giangelo. Wow, oh, l'angelo, dove siamo? Giangelo, Angelo sabna. Io ho Fifi, già che mem. Dai, no, to. Secondo amore, non che è il mu. Non me, l'angelo. Io credo nel suo menangelo. E rido nel suo menangelo. E mu è bestia, sta meldan. Għaddi ġennenin. U bis jistajħalisna minnu. Jek samur naraw l-busbis għafna speċċajna. Għanċu se jisibna se għattana bieċi. Mux jek nikkonvinċu l-busbis imur il-lanġlu qabel ma jisibna. Għara vera ma tafxin tajtin ta. Mannix għazluħra. Nejdu lu kollox. Il-busbis għost jħobina. Nejdu lu kif għanġlu jilu jfottija. Le. Nejdu lu li għanġlu killi seraqlu l-konsinja minn fuq s-sajrin. Nur iħel provi. Nejdu lu kollox jek nista minnu. Wint, min għallek l-busbis sejja minna? Mela jek li insibu qassis un-erroddu bietna. Mela qbadda mbarru għant il-qassis. Kollo sew, ġan. Kollo sew, għad. Ma naħsibx li kollo sew, jena l-inqasint. Jista' jkun kollo sew, dik il-telefonata li għamilt li ġan, rridin nkellmek is-surġenti, ġan, tista' ġan, issa x'inħara fih. Għax x'kan ngħidlek? Chris, sew inti. Għaraf tek naf sew min int, Chris. Kif inhu l-ħabib tiegħi Anġlu? Smajt li qed taħdmu mhux ħażin dal-aħħar. Tafx nibqa' skantat un-iċċassa, Chris, jien imma. Kif ix-xoltaġ li bqa' dejsu li ma' mill-passatur u l-merkanzija tiegħi dejjem teħel id-dwana l ibierek. Fuq hekk ġejna nkellmuk, ġan. Ġejtu tkellmuni fuq il-merkanzija tiegħi. Irid ikollok par vera f'posthom biex tazzarda tiġi tkellimni fuq il-merkanzija tiegħi ta'. Qed għandek kollox postu, Chris. M'għandek xejn jesu. Għajnejk qegħdin hemm it-tnejn. Swaba ta' idejk, jidellu tajjeb. Il-bajt, Chris. Il-bajt għedin f'posta, kollu sew il-bajt. Mux billi ta' mill-li jek jidir it-nara biex nemmen. Jini dikunna fil-verita. U biex nkunġolti it-nara ġifiri nizzel il-qalziet. Għaxek kett tikdew, Chris. Baqalek ġbaqalek sejn qatalek barra. Nizzel il-qalziet! Ija, nizzel ta' kizzik ta' qalziet. Zoh! Ara jina rridx nara l-bajt jak xi ħsibtni. Okej, tħana. Issa trid tkun dafa li tieħillek kollox jew tippreferi ċċiċċi bil-qeda fuq solmu u tħalli l-anġlu jkompli jitnejjek bik. Għalhekk ġejtu hawn? Le, biex nurik il-bajt. Attent, Chris. Ma ġejniex hawn biex nitqu. Għandna x'ngħidulek u jekk kint lest li tisma' aħna lest ngħidulek kollox. Kull ma rridu minn għandek u li wara tisma' li għandna ngħidulek, jekk tiddeċidi li tkellem lill-anġlu, mela allura tkellmu malajr kemm jista' jkun. Jaw. Fottejtu lill-anġlu waħda sew issa tħuf warajkom? Xi ħaġek. U triduni li nwaqf. Xi ħaġek. U inti taħseb li dak il-ħatej li huwa biżjed biex jiena nwaqqaf il-anġlu. Jekk ma twaqfux allura jien għandi żewġ bajdiet iktar milli għandek int. Ejja tkellem. Iżej żablu ma nqabdix midwana. Dik l-ħar qoddepo qoddim it-time sul-kamer sa' TV M1 li kaxix antika kienet. Anġlu rranġa biex il-kunsinja tiegħek titneħħam minn fuq it-tanker qabel ma daħlet il-port. Kull ma mel ħallef titħaxix antika biex id-dwana jaħsbuha li kienet iż-żejza blu. Ma taħsabu aħna konna ġa ħattejna kollox fuq il-lanċa. Tħallna biha l-feris ta' sliema qoddim kulħadd. Ħadd ma takasna u ħadd ma waqafna. Sa dak il-lejl stess konna tinbjew il-kunsinja tiegħek St. Julians. Benija finqas minn xahar. Jienu Fifi. Jienu Fifi ma zammejna ħafna minn li. Huwa allura.
كلش سو جان كلمتو جان تسمعني بنعم جان نين كريس انشلو كلمت نيهو غوست تويت كلمت نيهو غوست مش بامينانتك تتكلمو كريس Naf li mortik xifni. Naf kollox. Ba. فابلتو كولا الريت نارون في الأربع انفيرد